ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li n-numru ta' studenti li daħlu f'korsijiet f'livell terzjarju fis-sena 2016-2017 żdied bi kważi 5% meta mqabbel mas-sena akademika ta' qabel. L-istatistika komplet turi l-istess xejriet fl-aħħar snin kif daħlu iżjed studenti nisa mill-irġiel maġġoranza ta' kważi 56%. Ħareġ ukoll fl-istess sena kważi 3/4 tal-istudenti fil-livell terzjarju qed jistudjaw fuq bażi full-time, iżda l-istudenti fuq bażi part-time żdiedu bi kważi 15% meta mqabbel mas-sena akademika preċedenti. Il-maġġoranza kienu f'korsijiet f'livell ta' baċellerat bi kważi 58%, studenti fil-livell ta' masters laħqu 29.4%. Kważi nofs l-studenti fil-livell terzjarju kellhom bejn l-20 u l-24 sena, fil-waqt li iżjed minn 21% kellhom inqas minn 20 sena. Fl-istess sena akademika żdiedu bi 8.3% l-ammont ta' studenti barranin li bdew isegwu kors fil-livell terzjarju. L-iżjed oqsma popolari fil-livell terzjarju kienu dawk tan-negozju, l-amministrazzjoni u l-liġi u l-qasam tas-saħħa madwar 46% tal-istudenti jażlu kors f'wieħed minn dawn l-oqsma. Fl-istess sena akademika n-numru ta' studenti li bdew isegwu kors f'livell post-sekondarju kien ta' 10,194 bi kważi 89% minn dawn jażlu li jsegwu kors f'istituzzjoni tal-Istat. Iktar minn 47% tal-istudenti fil-livell post-sekondarju għażlu jsegwu kors vokazzjonali. L-iżjed qasam popolari fost dawn l-istudenti kien il-qasam tas-servizzi wara jhom dawk tal-inġinerija, il-manifattura u l-kostruzzjoni u l-qasam tat-teknoloġija tal-informazzjoni u l-komunikazzjoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.